Negozjant li suppost kellu l-ħanut tiegħu esproprijat ilu 25 sena jgawdi minn żewġ proprjetajiet minflok il-waħda li suppost kellu dritt għaliha. Dan kontra l-kundizzjonijiet tal-ftehim bejnu u d-Dipartiment tal-Artijiet. Dan il-każ kien żvelat mit-torċa u iktar dettalji dwaru kienu pubblikati fl-Orizzont tal-Erba'. Il-negozjant Joseph Brown li jaħdem minn ħanut fi Triq ir-Repubblika kien deskritt bħala persuna qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista u l-eks Ministru Austin Gatt. Jirriżulta li fl-1990 il-negozjant kien marraf li l-ħanut li jaħdem minnu fi Triq ir-Repubblika kellu jsir parti mill-Uffiċċju tas-Segretarjat Parlamentari għall-Housing. Għalhekk kien ingħata maħżen ieħor. Iżda minkejja li Brown beda jgawdi mill-użu ta' maħżen fi Triq il-Vant fil-Belt Valletta baqa' jaħdem mill-ħanut tiegħu fi Triq ir-Repubblika. Iktar minn hekk kien ilmenta li l-maħżen fi Triq il-Vant huwa ferm iżgħar minn fejn jaħdem fi Triq ir-Repubblika. L-Orizzont jirrapporta li dan mhux il-każ. Iżda Brown xorta waħda talab proprjetà oħra. Proprjetà li natatlu bil-barka ta' Jason Azzopardi meta kien Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. Fil-fatt, fl-14 ta' Jannar 2013, meta kienet bdiet il-kampanja elettorali, l-eks kummissarju tal-Artijiet Joseph Buġejja talab l-approvazzjoni biex Brown jingħata maħżen ġdid. Maħżen magħżul mill-istess negozjantu li jinsab fi Triq Marsa Mxett il-Belt. Dan il-maħżen li Brown ħadu b'kirja €2,300 fis-sena huwa 9 darbiet ikbar mill-proprjetà li għandu fi Triq ir-Repubblika. Fuq it-talba ta' Buġejja tidher ċara ħafna l-firma ta' Jason Azzopardi 4 ijiem wara li saret it-talba. Iżda minkejja l-involviment tiegħu fit-trasferiment ta' din il-proprjetà, l-eks Ministru u llum Shadow Minister Jason Azzopardi ma weġibx il-mistoqsijiet tal-Orizzont. 4 ijiem wara li bdew joħorġu d-dettalji għadu siket għal kollox.